Il-Kardinal Malti Mario Grech qal li sar jaf biss nhar il-Ħadd li għadda bl-involviment ta' Dun Michael Said li għadda 7,000 euro lill-familja ta' minorenni ta' 14-il sena biex jitwaqqgħu l-akkużi li tinġiet stuprata minn 4 irġiel, inkluż raba tal-istess saċerdot mill-familja Said tal-Ganga. Iżjed dettalji dwar il-każ ta' stupru li seħħ lura fl-2008 meta Grech kien l-Isqof ta' Għawdex ħarġu biss fl-aħħar jiem fil-Qorti ta' Għawdex. Il-ġenituri tal-minorenni xedu li huma kienu aċċettaw il-ħlas iżda aktar tard iddispjaċihom. Dun Said kien avviċina lill-familja bis-somma fil-15 ta' Settembru tal-2008 u ġurnata biss wara li għamlet rapport lill-Pulizija fejn ingħad li bintom ġiet stuprata mill-aħwa Joseph u Peter Paul Said, kuġini tas-saċerdot u ħut id-deputat nazzjonalista Chris Said, flimkien ma' Mark Lori Said u Peter Paul De Bono. Il-każ kien diġà rrapportat f'Ottubru tal-2008 mis-Sunday Times fejn it-tifla kienet qalet li ġew avviċinati minn qraba tal-akkużati inkluż qassis b'somma flus biex jalqu ħalqhom, madankollu l-identità tal-qassis baqgħet mistura sal-ġimgħa li għaddiet. Il-Ħadd li għadda Times ukoll irrapportat kif Dun Michael Said u l-kummissjoni responsabbli biex tinvestiga abbużi minn qassisin ma wiġbux għall-mistoqsijiet tagħha waqt li d-Djoċesi ta' Għawdex qalet li m'għandix kummenti x'tgħaddi. Il-gazzetta wkoll qalet li bagħtet tistaqsi lis-seminarju ta' Għawdex fejn is-saċerdot u arċiprit taż-Żebbuġ jokkupa l-pożizzjoni ta' assistent kap. Iżda dan kien għadu ma bagħat l-ebda tweġiba kif ukoll id-Djoċesi ta' Għawdex qalet li min-naħa tagħha m'għandix kummenti x'tgħaddi. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Kummissjoni tas-Safeguarding f'Għawdex qalet li qed tkompli ssegwi dan il-każ.